biex jispjega ir-relazzjoni li għandu ma' l-bnedmin, Ġesu li jħobbna u jagħmel minn kollox għalina, iqabel lilu nnifsu ma' raj, kif ir-raj iġib ruħu man-naġġ tiegħu. U għalhekk jiena ħsibt li nitkellem ma' raj li ftit fadal minnu Malta illum, miegħi għandi il-Giuseppi minn Ħaddingli, ġejna Ħaddingli nitkellmu miegħu, ħalli naraw dak li jgħid Ġesu kif jiġri fil-verità. Pereżempju Ġesu jgħid illi jekk fil-maqjel jidħol xi ħadd li mhux ir-raj, in-naġġ jindunaw u ma jħalluhx jibżgħu minnu. Veru għajdilna naqra fuqha di. Għazgur dak jiena minni jiġu ħdejja u jiġi ieħor li barrani jitilqu mhux jiġu. Jitgerxu. Jibdew jibżgħu minnu. Jitilqu. U ħdej kif jaraw kemm hekk jiġu. Ejwa mal. Ġifieri m'għandekx diffikultà biex tersaq lejhom biex titmaħħom. Dawk jidrawk. Jidrawk, anke biex taħlibhom. Xorta waħda. U ikunu għandek minnu jkunu ħrief. Le ġili anke nixti xi waħda jew hekk. Jgħaddi ftit ta' żmien u tidra. U tidrak. Aħseb wara l-ħrief kemm jidraw aktar li jitrabbew miegħha. Però xorta xin tgħaddi żmien tiġi bħalhom bħall-oħrajn ġdida. U veru illi jarfuh leħnek in-naġġ. Għazgur nkun qed nirajhom u ngħidulhom biex nitlaq. Jiġu warajja. Jiġu warajk, jimxu warajk fejn jisimgħu leħnek imorru. Anke pereżempju ġieli jkunu bihom it-tfal. Ejwa. Jieħdu naqsibhom. U niġi jien mill-leħni jarfuni mal-ewwel. U lejlek iktar jobdu milli jobdu l-tfal għax ikun imdorri miegħek iktar. Iktar. Jimxu warajk jiġifieri. Jiġu warajja. Mela sewwet jgħid Ġesu illi l-istess bħalu. L-istess qed jgħid jiġifieri għalhekk iqabbel lilu nnifsu ma' raj Ġesu għax u n-naġġ fidejli lejn ir-raj. Ejja ħafna, ħafna. Għax jitmaħħom jieħu ħsiebhom. Ishom uliedek jiġu ħanejdlek. Ejja, Ishom uliedek. Tħobbu tafhom hekk waħda tarafhom. Kollha narafhom anke pereżempju nkun bin-naġġ u jkun hawn raħħal ieħor u tmur waħda miegħu jew tnejn jew tlieta. Jitfixklu. Jaqblu jitilqu jien nidħol u ngħid dik tiegħi, narafhom kollha. U jiġu mbagħad. Jiġu mela. Meta ssejħilhom. Jiġu. Tarafhom daqshekk. Jiena. Anke kien naruhom ġar-ritratt ngħid din, pereżempju tkun ilha nieqsa minn għandi 10 snin, ngħid darba kienet tiegħi. Jien ma nafx kif tarafhom sinċerament għaliex għalina. Affarijiet żgħar għalina. Għalina kollha l-istess narawhom aħna. Għalikom kbira biex tarfu, imma aħna isna. Għax għalina kollha l-istess, orajt forsi jkun hemm xi waħda differenti kollha ftit abjad. Aħna bħalma narfu pereżempju. U l-oħra m'għandix. In-nies nafuhom. Ejwa. Xorta waħda. Bħalma narfu n-nies narfu lilhom. U huma jarfu lilek. U huma jarfu lilna. Jafu li tħobbhom inti u tħobbhom. Jkun jafu mela. U min jagħmilhom il-ħsara ma jmorrux warajh, għax Ġesu hekk jgħid jidħol wieħed barrani, warajh ma jmorrux. Huma meta jaraw barrani jgħidulek ġej, allura jibżgħu, jitgerxu. Mentri leħnek jarfuh. Jew mal-ewwel. U kif tgħidilhom ejjew jiġu warajh. Ejwa ngħidilhom u jiġu. U jidraw kollox u anke l-ħin. Anke l-ħin, pereżempju ħin biex tagħlibhom, ħin biex toħroġhom, ħin biex taħlibhom, ħin biex tdaħħalhom lura ġewwa. Arloġġ. Kollox jidraw. Ejwa jidraw. Mela għalhekk Ġesu jqabbel lilu nnifsu ma' raj u man-naġġ. L-annimali l-biċċa l-kbira kollha jidraw kollox. U ġwejda n-naġa, u ġwejda. Mhux se tagħmel għalik, ara pereżempju. Għandek il-klib tal-as. Kelb jagħmel għalik. Kelb jagħmel għalik, għandek il-klib tal-assa. Daw xejn. Dawn anzi pereżempju jkollok moża jew naġa. U jkollok tifel titrabba miegħu. Tibda tiġi warajh. Issir tħobbu. Mela tħobbu. Mhux violenti xejn. Għalhekk qabbel lilu nnifsu mal-raj u n-naġ, għax in-naġa hija ġwejda, tħulija, tobdi. U ma tagħmellek xejn. U ma tagħmellek xejn. U Ġesu hekk iridna, Ġesu jridna li aħna nkunu bħal naġ u bħal ħrief. Jiġifieri la nafu illi huwa jridilna l-ġid, nimxu warajh u mmorru fejn joħodna għax huwa żgur se joħodna fejn niraw u jagħmililna l-ġid. Kif tagħmel inti mhux se toħodhom fil-periklu. Anke huma fejn jaraw li joġobhom l-iktar, lemm ikunu jridu jmorru biex jieklu. U inti hemm toħodhom. Noħodhom dejjem l-aħjar posta lejhom. Din hija t-talima li joħroġ Ġesu mill-Vanġelu li sa nisimgħu nhar il-ħadd li ġej, illi bħalma ir-raj iħobb lin-naġ ishom uliedu qed jgħidilna Giuseppi u jieħu ħsiebhom u jagħmel minn kollox għalihom, jieħodhom f'merat tajba biex jieklu
U allura n-naċ lilu jarfuh jisimaw leħnu imorru warajh u wara ħadd ieħor ma jmorrux anke jekk jidħol xi ħadd fil-maqjel jgħaddi minn x'imkien ieħor għax il-bib ikun magħluq, in-naċ jindunaw u jitgerxu. Hekk aħna r-relazzjoni tagħna trid tkun ma' Ġesu. Huwa r-rajiet tajjeb tagħna li jagħmlilna l-ġid, li jixtieqilna l-ġid, li jieħodna f'mirat kollha bnina biex nieħdu l-ġid minnhom u aħna rridu mmorru warajh għax nafu li huwa tajjeb, ir-raj it-tajjeb u ħlief ġid ma jagħmlilniex. Jalla aħna nisimgħu leħen ta' Ġesu li spiss isejħilna Ġesu u nimxu warajh kif in-naċ jimxu wara ir-raj is-sib tagħhom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal: tassew ngħidilkom, min ma jidħolx fil-maqjel tan-naċ mill-bieb imma jaqbeż ġewwa min-naħa oħra, dak hu ħallielu brigant. Imma min jidħol mill-bieb hu r-raj tan-naċ. Min ikun mal-bieb lilu jiftaħ, in-naċ minn leħnu jisimgħu u hu jsejjaħ in-naċ tiegħu waħda waħda bisimhom u joħroġhom barra. U meta joħroġ in-naċ tiegħu huwa jmur qudiemhom u n-naċ jimxu warajh għax jisimgħu leħnu. Imma wara wieħed barrani ma jimxux, anzi jaħarbu minnu għax leħen barrani ma jafuhx. Din il-parabola għalilhom Ġesu, iżda huma ma fehmux x'rid jgħidilhom biha. Għalhekk Ġesu raġa' qalilhom: tassew ngħidilkom li l-bieb tan-naċ huwa jien. Daw kollha li ġew sa issa qabli huma ħallelin u briganti, iżda n-naċ lilhom ma semgħuhomx. Jiena l-bieb. Jekk xi ħadd jidħol ġewwa permezz tiegħi jisalva u jidħol u joħroġ u jsib fejn jira. Il-ħalliel ma jidħolx jekk mhux biex jisraq u joqtol u jeqret. Jiena ġejt biex ikolkom il-ħajja u ħajja bil-kotra.